Buongiorno Pietro, io sono Rodrigo Caruana e lo mancano come da c'è in fu le elezioni dal capo del partito nazionalista o fu le commissioni le supposte e te ossip nella farti su Rosseo al dau le elezioni da stante importanti al partito tano. Ma abel ma ne dico l'istoria ti hai anche come introduzione zaira ti hai in nefsi. Jena Rodrigo Caruana ben raħal ġdijt, jena membru tal-Partit Nazjonalista, jena attivist tal-Partit Nazjonalista, u sentejn ilu il-Partit Nazjonalista li li talabni biex nkun rappresentant tiju għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali. Ed ngħidilkom dan mhux għax xi ħaġa kbira jien minn xejn, jena bniedem ta' triq. Bħala bniedem ta' triq itgħallimt li l-ħadd tħalli lil ħadd jagħmellek bżieqek fuq imieħrek, ħadd. Di tgħallem ta' esperjenzajta u kull min il-nara jipprova jgħaddini bi żmien jien naqaflu. U minnu? Jien permezz li jiena membru fil-Kumitat Sezzjonali ta' Raħal Ġdid. Suppost jien għandi dritt li nivvota għall-ewwel round tal-elezzjoni tal-kap tal-partit. Sar żball nan xaħat, jien naf minnu da xaħat, li huwa segretarju tal-Kumitat Sezzjonali ta' Raħal Ġdid, imma l-Kummissjoni ma tridx tirranġa dal-iżball. Le, ma tridx tirranġa dal-iżball. U meta jiena mort ma' sħabi tal-Kumitat biex insaqsiha għal fejn ma tridx tirranġa, qalt inna għax ikun hemm xi kandidat partikolari u jibda jdaħħal in-nies l-emmola. Skużi ta', jieni li sentejt fil-Kumitat Sezzjonali, kif li ma tixta tien il-vot? X'hemm wara da kollu? Il-Kummissjoni qiegħda taħdem għal xi kandidat partikolari? Il-Kummissjoni hija parti kbira mill-klikka li tgħid hi biss u tajjeb. U ħansemmilkom ikwana tal-Partit Nazzjonalista jiena lil Joe Borch. Jiena tal-bniedem kont naraf kont ngħid oh Joe Borch. Tax qal li Joe Borch li l waqt il-laqa li kelli biex jien inġib xi ħaġa jtiegħi dritt tiegħi għalli hekk. Issa tkellma b'kelma ħnejdilkom bib jiena. Qalli. Aħna nafu nagħżlu l-aqwa tnejn. Nafu minn huma l-aqwa tnejn aħna. Issa inti ivvota fit-tieni round bħala membru. Ajjena. Bl-umiltà tiegħi kollha, qedlu. Joe Borch. Inti wieħed minn dawk li tuża n-nies u mbagħad tarmihom. Lili, użajt li sentejn ilu biex inkun kandidat għal konsill lokali. Issa hemm żball li mhux tort tiegħi u lili ħtar minn il-barra mill-partit. Lili qed taraq lil bib f'wiċċi. U mbagħad dort fuq il-kollega tiegħu, Matthew Manjon. Qedlu Matthew, tkun tbidix titbaqbaq bħali għax inti għandek il-vot. U qalli ma jiena tlajt b'elezzjoni. U jiena biex tlajt. B'xejn, hekk jien bat. Jiena tfajt, fajt in-nomina tiegħi. Issa kont dawa, vera, ma sarx elezzjoni ġo Raħal Ġdid, ma jien għandi dritt għall-vot. Għal traskuraġ li taħat jew ħareġ imbagħad jien. U jiena mhux kass uniku ġo Malta taħbib. Aw daqshekk, ekka wara dawn ekk. Li daw in-nies, daw iswabu ma nies, iswa bħala nies, għax li naqisuna bħala numru. Il-Partit Nazzjonalista jqisu l-attivisti fiqu bħala numru, jimissu jistħi. Il-Partit Nazzjonalista il-klikka li tefatna l-ura b'erbejn il-fot, jimissa tistħi. Jimissa tistħi. Orraj, kun għarġaj dela, mistek tistħi, titfallenna, tużala bħala numru. Il-Kumitat Sezzjonali tajbin biss biex jiġbru l-paki tagħkom tal-amministrattiv. Jimisskom tistħu. Dak jimisskom tistħu. U mbagħad b'wiċċ arroganti. Bl-arroganza kollha tgħid li ħu paċenzja nitalmu mill-iżbalji. Titgħallem mill-iżbalji, l-iżbalji jsiru imma jdu jitranġaw qabel dell-elezzjoni. Jiridu jitranġaw daw l-elezzjoni, kien hemm 60,000 euro paga fis-sena
Oraj fil-Partit Nazzjonalista. Kien hemm min firma f'tejjim, orajt, minn wara dar il-membri. Ma' nies li kellhom aġenda partikolari ħbieb. Orajt, u dan mhux qed ngħidu jien ta' Rodrik it-tifel ta' triq. Rodrik it-tifel ta' raħal ġdid. Orajt, daqalux il-gazzetti ħbieb tiegħi. X'wedhom il-klikka lid-dibi. X'wedhom. Biħħejna ruħna ħna, dak li għamil il-Partit Nazzjonalista, biħ ruħu. Biħħa ruħu il-Partit Nazzjonalista. Orraj, u bbati t-tibdijedem li rrit jitik lajnuna. Ma tridix. Men għandu. Tejdu, mux dritt tijak da, għassibek xazbat. Ej, proset għalik. Erġajnu zajna n-nis u għarmejnijom. U daw nisbaqaw hemm, anzi mhux hekk, għednihom fil-Kummissjoni. Parti minnhom, għednihom fil-Kummissjoni, mhux kollha ta' għedna xi ħadd minnhom fil-Kummissjoni ħalli ma nkunx pastas. Intkom li qed tarawni forsi qed intitqu bija li wara dak hemm u baħna qed titfa' mistax fuq Facebook. Int li għada fil-ħodu li musta tkellimni fit-triq għax il-Nazzjonalist bħalu tejtar kixef il-qoħob tagħna. Orajt, jgħajlek iftaħajnejk sieħbi. Għax illum jien għada int. U għek tridu l-Partit Nazzjonalista jibqa' dejb dar ritmu, telfa wara telfa, ħallu għad il-klikka tmexxi. Ħallu għad tmexxi għad il-klikka tal-Partit Nazzjonalista. In-nies il-bravi l-avukati tagħna kien hemm għalli għalli patrometra b'avukat, patrometra. Mela jiena kien membru fil-partit għandi l-fejn patitra bl-avukat il-partit tiegħi. Ġifrina ġol partit tijaj, mussan jieħu dak li u tijaj. Jtif fitxu mot legali l-partit jena. U l-partit xinu jgħid li jena, itla. Ekke tijaj tibla t-du di u itla. Daw jisom, rebħu b'40,000 edin jaħsbu daw ġomokħom naħseb bid-daqqa li ħadna ta' 40,000. Edin jaħsbu li rebħu. U daw kienem minnom. Li marru Kastilja ta' minnom. Ġifrina liġi ġġaġġat minnis li marru Kastilja. Nies li għorru Kastilja jitkelmu maħbib tagħna. Kastilja ta' għedni ġġġġat minnhom jiena. Tajjeb, u bħali tiġu ġġġġati, mhux se jgħidulkom miegħet, imma tiġu ġġġġati nies li huma onesti, bħali onest. Li qatt ma ħadd xejn mill-partit jiena u ma rrid xejn mill-partit jiena għax jiena meta l-partit qal biex noħroġ għall-Kunsill Lokali kont ħireġ biex ngħin il-lokalità tiegħi. Iva, kont sa naħdem, ma kull ħadd jinkont sa naħdem, xi kull ħadd ħabib tiegħek. Jien ma narax il-ħadd blu xogħol, ma narax ħadd bil-kuluri jiena, jiena bniedem narax fitri u xkana, ma nara waqa' nmuru niġbru sa ngħidu inti tal-impartit int, jiena jekk nara bniedem. U għandu bżonn lajnuna mhux se ninsaqsih ma' minnu, ma jinteressanix dik biċċa tiegħu, dik għażla tiegħu, jien l-interess tiegħek narax ħadd ma l-art niġbru. U l-Partit Nazzjonalista jekk tibda jirraġuna, mhux qed jirraġuna bil-kuluri. Dak kien passat. Aħna l-kol Maltin, l-kol għandna dritt. U l-partit ma jridx jitgħallem għadi, ma jridx jisma'. Jien batlu żewġ emails bat u nippubblikahom l-emails li batlu ta'. U taraw x'arroganza qalli aħna m'għandniex għalfejn twilek bil-miktub. Aħna diġà tajnielek verbali toqgħod xittawa l-istorja, id-deċiżjoni tagħna hija finali, finali! Ekk jistgħu jaqta' bil-mannara, finali, finali. Għalfejn. Lili. Qed intik il-ħin tiegħi liberu niċċaħħad lulu jiedi minnu u niġi ngħid hekk. U mhux hekk biss rajna, rajna attakki fuq kandidati tagħna min-nies tagħna stess. Tal-mistħija din. Tal-mistħija. Hekk tridu nġibuh il-partit fuq saqajh billi tkomplu ttuħ il-gambetti. Jew hemm min qed jibża li hemm xi nkixef. U ma jridux jinkixef dal-affarijiet. U l-Nazzjonalist ġenwin dejjem jaqlaħħa. Jaqlaħħa għax jaqla' transfer taħt il-lejbel hemm mulaw. Kien hemm qala ma fx kemm il-transfer qala. U llum il-ġurnata m'għandux dritt għal-vot u jgħid f'kumitat dan ukoll għax is-segretarju
tal-lokalità tiegħu bħal tiegħek, l-għażla jibgħat l-email. U l-Kummissjoni flok qagħdet kwieta u tirranġaħhom daw l-iżbalji. Alright, taħseb qed tirranġaħhom easy. Tlaqa n-nies tal-Kumitat kif għamlet? Tgħidhom da veru kien jagħmel parti mit-tim tagħhom iva jew le. U l-verità, verità, jkun kif għandu l-korrespondenza tal-laqgħat jekk jien nix membru fil-Kumitat. Jien ir-rożettejk se ngħidu battil email u formalità jien nix membru fil-Kumitat. Il-Partit Nazzjonalista qed idur dawra minn innifsu. Irid jara daw in-nies li għandhom aġenda tagħhom personali. U hekk din l-aġenda tagħhom tmur kontra it-twemmin tagħna m'għadux spazju għand tagħhom. Kemm irdu tilfu iktar? Irdu tilfu b'50, b'60, b'70, 80,000 biex xi ħadd jintebaħ, xi ħadd jiqum u jgħidilhom ifqu. Għamiltu biżejjed ħsara lill-Partit Nazzjonalista. Issa għamiltuhom ifqu, daqshekk ħsara. Ejja ħansibu n-nies tagħna li telquna. Jidhilhom il-ġurnata żgur nifhimhom dawk l-40,000 li ffutaw kontra l-Partit Nazzjonalista. Żgur nifhem il-membru parlamentari li ffuta kontra l-Partit Nazzjonalista. Jekk il-Partit Nazzjonalista beda jara kalilu bħala numru. Inti trid tkun ġo partit li jaraw bħala numru? Hekk tieħduli, ejjuli intkom jekk tiskomx bħala numru jew bħala bnedmin. Jien qisni bħala bniedem. U jien għalmuni f'ħajti aħjar tgħix ġurnata bil-wieqfa billi omrok għall-kubtejk. U jiena forsi qed kif diġà qed, forsi ħajkun hemm nies fit-triq ma jkellmonix, ħajkun hemm min jidawallu wiċċu, mhux ħajkun hemm min jidawallu wiċċu. Jien ma jinteressanix għax jien qed fit-tajjeb. Jien bniedem onest, jien bniedem onest, jien li ngħid jkun minnu ma nikdibx. Jien li hu abjad abjad li hu iswed u iswed. U minn hawn qed ngħidilha l-klikka game over. Alright, jekk il-klikka ħadd mo ħajwaqqafha, alright, issa jtgħidli minn huma nista' l-klikka tafhom, mela jħangu naf minn huma nista' l-klikka. Jien minn xejn. Jien qasta hawn iċ-ċans nipprova naħdem ġo dar ċentrali meta trom nista' jkom naħdem fid-dar ċentrali. Laqas hawn iċ-ċans nidħol naħdem ġo dar ċentrali fejn kienu l-bibien miftuħa għall-partitarji, fejn kienu għall-attivisti l-bibien miftuħa. Il-bibien il-lokjati qegħdin għall-attivisti. Il-lokjati qegħdin il-bibien. Kienu hekk u għadhom hekk il-lokjati il-bibien. Għax mhux il-lokjati li l-bqas ġenwi bħal tiegħek kontu tagħtuhuli l-vot. Mhux irid indaħħaq il-Malta jiena. Biex iwassal il-messaġġ tiegħi. Alright, il-dak li jkun qas tħallulu denjità ta' bniedem il-dak li jkun intkom. U tibqgħu sejrin hekk ġol ħajt. Tibqgħu sejrin talqu għajnejkom u tibqgħu għaddejjin ma jinteressakomx il-min qed intweġġaw intkom. Ma jinteressakomx min jħalli l-familja tagħhom. Min jħalli l-familja biex imur iħabbat il-bibien biex joħorġu n-nies jiffutaw dak ma jinteressakomx dak numru. Dak numru. U nibqgħu għaddejjin, għandsi mhux hekk is-sizjetat, nattakkaw ukoll il-kandidati tagħna stess. Tal-mistħija. Inti qed issegwini bħalissa forsi qed bilbissima u tħoss li qed ngħid tajjeb għamel li pjeċir ħabib tiegħi. Blum il-ta' kollha għamel li xerta dal-video ħalli nkomplu ndaħħol il-Malta u l-għawdex kollu. Grazzi tal-li segwejtuni.